Matul iż-żmien tal-festi kienu bosta li ħatfu l-opportunità sabiex iqattaw ftit sigħat tal-kwiet fil-gżira pittoreska Awċija. Fil-fatt, lat ta' persuni li qasmu l-fliegu fl-aħħar jiem tas-sena 2022 u l-ewwel ftit jiem tas-sena l-ġdida jammontaw għal aktar minn 213,700 ruħ. Bl-aktar ġranet li qasmu nies ikunu 30 ta' Diċembru u l-għada tal-miliet. Dan l-att jisboq sew in-numru ta' nies li vjaġġaw lejn Għawdex is-sena ta' qabel. Id-differenza tammonta għal 44.57%. Dan fil-waqt li bejn it-22 ta' Diċembru u 3 ta' Jannar saru 1278 vjaġġ bejn Malta u Għawdex. Dan ifisser li saru 50 vjaġġ aktar fuq is-sena ta' qabel. Il-jiem ta' 27 u 29 ta' Diċembru tas-sena l-oħra kienu l-aktar biżla b'104 vjaġġi kull wieħed. Fil-waqt li fl-2021 kien 30 ta' Diċembru biss li rnexxielu jlaħħaq il-102 vjaġġi biss f'jum wieħed. L-att ta' vetturi li qasmu l-fliegu wkoll żdied b'aktar minn 26%. Kif is-sena l-oħra qasmu aktar minn 73,000 vettura. Dawn in-numri huma sinifikanti fid-dawl tal-fatt li fit-tmiem l-2021 kienu għadhom jeżistu numru ta' restrizzjonijiet fuq l-ivvjaġġar bl-ajru, mentri matul iż-żmien tal-festi li għadhom kif għaddew, l-ivvjaġġar kien liberu għall-aħħar. Minkejja dan b'dawn iċ-ċifri rekord jidher li Għawdex baqgħet dik il-ġawra li kulħadd irid igawdi. Dwar dawn iċ-ċifri tkellem ma' One News il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. ħafna u ħafna Maltin kif ukoll turisti rħewla lejn Għawdex b'mod partikolari lejn l-aħħar ta' Diċembru fejn propju kellna ċifri rekord ta' kemm qasmu passiġġieri lejn il-Gżira Awċija kif ukoll rispons pożittiv immens anke mill-lukandiera rispons pożittiv mis-sidien ta' ristoranti u stabbilimenti oħrajn u dan ikompli wkbad juri kif il-ħidma li qiegħda ssir min-naħa tal-Gvern anke ġewwa Għawdex li nibqgħu nagħmlu lil Għawdex bħala attrazzjoni matul is-sena kollha b'diversi inizjattivi qiegħda tħalli fl-aħħar mill-aħħar il-frott tagħha. Il-Ministru Camilleri temm jgħid li bħalissa għaddejja ħidma biex Għawdex tkun gżira attrajenti f'kull staġun tas-sena.